Il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni komplew jitkellmu b'lingwaġġ totalment differenti. Tal-ewwel jappella għall-għaqda fil-pajjiż, tat-tieni jagħżel il-konfront. Tant li meta kien qed jagħti raġuni lil partitarji nazzjonalisti għaliex għandhom immorru l-mass meeting tal-ħadd li ġej, Simon Busuttil għamililhom ċara li mal-gvern ma jridx jikkopera. Dan kollu bħala parti mill-istrateġija tal-estremisti tal-Partit Nazzjonalista li waslet biex saħansitra fl-aħħar ġimgħat Defni Caruana Galizia attakkat lil viċi kap Mario De Marco meqjus iktar moderat. Anki bid-diskors tal-Prim Ministru tafu x'qal il-biera għal quddiem il-provokazzjoni tal-Oppożizzjoni jien noħroġ li ta' ħbiberija. Fil-fatt kien nhar il-Ħadd li Joseph Muscat tkellem dwar il-ħtieġa li l-poplu ikun maqut għaliex hekk ikomplu jinkisbu r-riżultati. Il-Prim Ministru kompla jitkellem kontra il-firda bejn il-Maltin. U għalhekk illum meta ħadd ieħor iridna nkunu irrabjati, meta ħadd ieħor iridna nkunu inkurlati għal xulxin. Meta ħadd ieħor iridna illi nerġgħu nibdew fuq il-postijiet tax-xogħol b'aktar piki, b'aktar firdiet, b'aktar ġlied. Ir-risposta tagħna għandha tkun lit tal-ħbiberija. Ir-risposta tagħna għandha tkun id-tbissima. Ir-risposta tagħna għandha tkun ir-rida tajba. Iżda Simon Busuttil lid tal-ħbiberija ma toċċ għalih. Kien fl-aħħar xhur li l-Partit Nazzjonalista qabel li jrid jirbaħ bil-ġlied u billi joħroġ in-nies fit-toroq. Għax l-istrateġisti tiegħu jemmnu li dik l-unika għażla f'pajjiż li qed jikseb suċċess ekonomiku kbir. Il-ġlieda li qegħdin niġġieldu aħna issa għażistuha! Il-Partit Laburista qal li d-diskors partiġjan tal-kap tal-Oppożizzjoni jikkonferma li l-unika politika li qed jippridka bħalissa Simon Busuttil hija dik li trid tifret il-pajjiż u provokattiva. Is-serenità li teżisti fil-pajjiż tikkuntrasta l-ħdura li qed jipprova jxerred Simon Busuttil. Żied li dan huwa l-istess Simon Busuttil li qabel l-elezzjoni li għaddiet tkellem dwar minnu blu u minnu aħmar u minnu wiċċ ta' nazzjonalist jew wiċċ ta' laburist. Il-bniedem ma nbidilx mill-2013 lil hawn. Il-poplu se jerġa' jirrifjuta din l-istil ta' politika, temm jgħid il-Partit Laburista.